L-4 filgħodu Mark Katkuti ħal ġurament tal-ħatra bħala Prim Imħallef, ġurament li ngħata mill-President ta' Malta George Vella fil-Palazz Presidenzjali. Din il-ħatra saret wara il-Parlament approva lil Mark Katkuti b'mod unanimu. Fid-diskors tiegħu il-President Vella feraħ lil Prim Imħallef il-ġdid u qal li Mark Katkuti se jkun mistenni li juri integrità massima kif dejjem għamel bħala mħallef u jwettaq fil-prattika indipendenza assoluta mill-Eżekuttiv. Il-President awgura li taħt it-tmexxija tal-Prim Imħallef Katkuti rati jsiru aktar effiċjenti fit-twettiq tal-ġustizzja biex bekk il-poplu jkompli jsaħħaħ il-fiduċja fil-qrati. George Vella rrimarka li l-ħatra ta' Katkuti saret riżultat ta' qbil unanimu fil-Parlament bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni u attribuxxa dan għal maturità politika li ssawret minn diskussjonijiet li saru fih dan il-Kummissjoni għal riforma kostituzzjonali, xprunati mir rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja tal-Kunsill tal-Ewropa u mis-soċjetà ċivili. Il-President temm id-diskors tiegħu billi awgura li fil-mument opportun għandu jsir it-tibdil fil-Kostituzzjoni biex jirrifletti l-mod ġdid kif isiru il-ħatrit fil-ġudikatura. Minħabba l-miżuri kontra t-tixrid tal-COVID-19, il-ħatra tal-Prim Imħallef ġdid saret mod ristret fil-preżenza tal-Prim Ministru, il-Prim Imħallef Emertu Joseph Azzopardi, l-Avukat tal-Istat Victoria Buttigieg u l-Ministru tal-Ġustizzja.